Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Silvio Xkembri ħabbar li l-Awtorità Maltija tal-Lob qiegħda tipproċessa 134 applikazzjoni ġdida ta' kumpaniji li jridu joperaw minn Malta fil-qasam tal-gaming. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Borza ta' Malta dwar il-miżuri mħabbra fil-budget, is-Segretarju Parlamentari xejjen allegazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u qal li dan is-settur se jkompli jikber bit-tisħiħ fil-liġi li jirregola dan is-settur. Aħna l-ekonomija tagħna hija waħda miftuħa, però hija waħda mifruxa wkoll. Ġifieri m'għandniex settur wieħed biss, għandna diversi setturi li kollha timorru tajjeb, però importanti li nkomplu noħolqu setturi ġodda. Dwar is-settur tas-servizzi finanzjarji ħabbar it-twaqqif ta' kunsill konsultattiv li se jservi ta' forum ta' diskussjoni bejn il-Gvern, l-Awtorità u n-nies mill-industrija biex titfassal strateġija f'dan il-qasam għas-snin li ġejjin biex jiġu esplorati oqsma ġodda bħal RegTech u l-FinTech. Ħajkollu wkoll ir-responsabilità li naħdmu strateġija long term ukoll għal dan is-settur. Sfortunatament minkejja li dan is-settur huwa settur importanti ħafna, qatt ma kien hemm strateġija fejn irridu waslu lis-servizzi finanzjarji fil-5 snin, 6 snin, 10 snin li ġejjin. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna ħabbar li Malta mhix waħda mis-6 pajjiżi Ewropej li ntalbu kjarifiċi dwar il-budgets tagħhom. Semma wkoll li għat-tieni sena konsekuttiva Malta ġiet ikklassifikata mill-Forum Ekonomiku Dinji għall-Istabilità Makroekonomika. Il-Professur Cicluna sostna li l-Gvern irnexxielu jbiddel il-mod ta' kif jinħadem u jiġi preżentat il-budget ta' Malta. Id-dejn qed innaqsuh, id-deficits hija xi ħaġa tal-passat u fl-istess ħin l-ekonomija l-investiment għadu ġej. Dak huwa s-sostenibilità fejn inti għandek il-garanzija minn ħafna modi, speċjalment il-fatt li l-ekonomija diversifikata, illi dak li qed ingawdu llum jista' jitkompla fil-futur. U għazit jgħid li kull miżura fil-budget tiġi evalwata għall-impatt tagħha fuq il-familji, in-negozji u l-ekonomija bil-għan li n-nefqa ma taqbix id-dħul u bekk inkomplu nirreġistraw surplus. Bħala eżempju semma l-miżura ta' reviżjoni ta' taxxa lil 200,000 ħaddiem fejn iċ-ċekk li se jerġgħu jirċievu l-ħaddiema huwa bbażat fuq id-dħul u għalhekk minnu l-iktar fil-bżonn jirċievi l-ogħla ammont. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.